qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej, enna bħalek o Marija nejdu iva lil-mulej. Biplavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-fedej. Idnu Eva l-Eden għal-ed bib il-ġenna mil-ġdid ftaħ, tal-mulej għawni l-qaddejja l-għadu tana jien it-tirbat. Biplavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-fedej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Il-bieraħ bdejna żmien sabiħ tal-Avvent fejn il-Knisja minn dejjem, speċjalment l-ewwel sekli wara l-qawmien mill-wiet ta' Ġesu meta ffurmaw il-komunitajiet, bdew jitolbu Maranatha, ejja mulej Ġesu. U l-Knisja f'dan iż-żmien tfakkarna biex mhux biss fl-Avvent imma s-sena kollha nitolbu il-mulej jiġi fina, jiġi ħdejna, jiġi għenna, jiġi għatina d-daw. Ejjew ċelebraw dil-qudisa kif jixraq billi l-ewwel ngħidu sori lil Ġesu tal-nuqqasijiet tagħna. U mbagħad matul iċ-ċelebrazzjoni għandna fejn nisimgħu ejja mulej Ġesu. Nistqarru d-nubitna, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt birjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġi l-qaddisin kollha il-mulejja Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-qudisa din nofruha għal Giuseppa, Ġolina, Edmond u Paulin Buġejja. Nitolbu. Għat il-grazzja mulej Alla tagħna li nistennew bil-ħerqa il-miġġa ta' Kristu ibnek. Biex meta jiġi u jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħanin bit-tifħir tiegħu u li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Il-kelma li ġiet fdera lill-Iżarija bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Għad jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej tola l-fuq mill-ċaċet tal-muntanji u tintrefa l-fuq mill-għoljiet. Leja għad jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli għad jiġu u jgħidu. Ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli u huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanezz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmux iżjed. Ejja, dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej.
il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġa qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu slim għal Ġerusalem. Ħajkollhom islim dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm islim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbiebi ħallini ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Mulej Alla tagħna, ejja ħateħlisna, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnaum u ressaq fuq wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għand il-qaddej mixħut, mifluġ u batut wisq. Qallu Ġesu: niġi jien nfejqu. Qallu l-ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int qgħid kelma biss u l-qaddej tiegħi ifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti li wieħed ngħidlu mur u jmur, li ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lill-irsier tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ta' Abram u ma' Eżakk u ma' Ġakob fis-saltna tas-smawiet. Il-kelma tal-mulej. L-avvent, kif smajna l-bira, huwa żmien fejn nistennew il-miġja tal-mulej. Ma nistennewx il-festa biss tal-miljet, imma prinċipalment aħna nkunu qegħdin nistennew kifin verament qegħdin nistennew it-tieni miġja ta' Kristu. Kif ġel ewwel darba fetħilna l-bieb tas-salvazzjoni bil-misteru tal-inkarnazzjoni, jiġifieri meta hu sar bniedem bħalna u Ġesu dakinhar ġie biex isalvana mill-ħakma tal-ħażen. Imma din is-salvazzjoni bdiet bil-misteru tiegħu, bil-mewt u l-qawmen tiegħu. Imma din is-salvazzjoni qed issir il-milja tagħha meta jerġa' jiġi fil-glorja. U x'jiġi jagħmel? Biex jiġbor l-umanità kollha salvata mifdija bil-mewt u l-qawmen ta' Kristu. Ġa fl-Antik Testament, fil-profeziji tal-profeti fejn kienu jħabbru l-ewwel miġġa tal-mulej, dejjem kienu jgħidu illi il-mulej ġej biex isalva il-bnedmin u l-ġnus kollha.
Il-Lut fl-Antik Testament u anki l-lum kienu jaħsbu li il-Messija ser jiġi biex isalva il-poplu ludi, il-poplu Alla. Imma kif smajna f'din il-profezija tal-profeta Eżajja li smajna fl-ewwel qari fejn jgħid il-mulej jiġma' il-ġnus kollha fl-isliem tas-saltna tal-Alla għal dejjem. Din hija s-salvazzjoni. Għax la darba Alla ħalaq il-bniedem xbija tiegħu ma jistax ma jsalvax anki jekk il-bniedem dineb u għadu jidneb u għadu jirrifjuta Kristu, imma Kristu bil-miġġa tiegħu it-tieni waħda bil-qawwa u l-glorja għandu mod, preċiżament ma nafux kif u meta u fejn, jisalva l-umanità kollha. Lill-umanità kollha b'xi mod jew ieħor Alla jistieden isejjaħ il-bledmin kollha biex jistqarru il-fidi fi Kristu. Aħna l-insara għandna prova ċara għax nemmnu li Kristu ġie għex magħna miet u għam mill-imwiet. Imma min mhux Nusrani irid isib mod kif jagħmel stqarrija tal-fidi. Meta nirrepeti fejn u kif ma nafux. Imma din hija l-verità li Ġesu ġie biex jerġa' iħabbibna ma' Alla l-Missier li ħalaqna. Il-Vanġelu tal-lum semmina fatt fejn wieħed ċentirjun illi ma kienx jagħmel parti mill-poplu ta' Alla stqar il-fidi fil-qawwa tal-mulej Ġesu. Għallu għandi l-qaddej tiegħi ma jiflaħx, qiegħed imut, imma int għid biss kelma waħda u l-qaddej tiegħi ifieq. U Ġesu baqa' mistaġeb din il-fidi ta' dan iċ-ċentirjun. Allura nagħmlu domanda. Aħna verament nemmnu li l-kelma ta' Alla, it-tħabbira tal-Vanġelu hija lina ħajja li jagħtina d-dawl li jurina li ma triq għandna nimxu. U xi triq jurina dik li nżommu il-fidi tagħna qawwija dejjem sħiħa. U kif inżommuha? Billi nemmnu u ngħixu l-kmandament tal-imħabba. Fuq l-altar tas-Santwarju ta' Pinu qegħdin naraw 5 msibaħ tad-dawl fuq ġenb mixowlin u 5 oħra fuq n-naħa l-oħra mitfijin. Għaliex? Għaliex irridu nfehmu li l-mulej jiġi bħala arus u biex jagħmel festa mal-arusa u ħbiba. Jirrakkontanna fil-parabola tal-10 verġni illi 5 kienu għaqlin għax kellhom il-fidi, kellhom id-dawl tal-fidi, kellhom iż-żejt, jiġifieri l-opri tajba, l-opri ta' mħabba biex iżommu dawn il-msiba mixewla. Mentri dawk il-boloħ ma ħadux iż-żejt, jiġifieri ma kellhomx opri tajba biex iżommu qawwija il-fidi. Allura ejjew mhux biss nippreparaw għall-festa tal-miliet, forsi f'xi ftit talb iktar, forsi ftit tiżjin, forsi f'xi ftit beberija fejn nerġgħu niksbu l-armonija bejnietna għaliex il-mulej jiġi fejn hemm opri ta' karità, opri ta' mħabba, opri ta' għaqda, opri ta' paċi. Għalhekk huwa żmien sabiħ għaliex meta jiġi l-mulej huwa żmien ta' ferħ għax jiġi fis-salvazzjoni. Mhux hekk ġie fil-miliet fejn l-anġli kantaw il-glorja u mhux hekk ġej illi bil-glorja qatt jiġi biex jiġbor l-umanità kollha u jippreżenta għall-Missier u dak ikun l-iktar ferħ kbir għal dejjem. Kif semmina il-profeta Eżajja illi iġdus kollha jidħlu
fis-saltna ta' Alla għal dejjem. Allura anki hawnhekk hemm post għalina. Imma rridu naħdmu għalih b'opri tajba. Il-feddej tagħna ġej biex jagħti l-bxara tajba lill-fqajrin. Bil-fer ta' qlubna nofru dan it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu: ejja mulej la tiddawwarx, ejja mulej la tiddawwarx. Għall-Knisja biex tkun sinjal ta' tama u salvazzjoni għall bnedmin kollha nitolbu: ejja mulej la tiddawwarx. Għall-pajjiżi li għadhom bżonn il-paċi u għall-organizzazzjonijiet internazzjonali li jaħdmu għall-għaqda fost il-ġlus nitolbu. Għall-morda u għall-kull min jinsab mafus bil-problemi tal-ħajja biex ma jitilfux it-tama fil-qawwa ta' Kristu li jista' ifejjeqhom nitolbu. Għal din il-komunità kemm preżenti fis-santwarju u dawk li segwuna bil-mezzi soċjali biex matul dan l-avvent toħroġ tilqa mal-mulej bit-talb u l-emejjel ta' karità nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, invochiamo che venga il Signore per indicarci con la sua luce della parola la strada da seguire per arrivare a te con gioia e con amore nitolbu. Ejja ma ndarbu. Ir-res ukoll it-tal personali tagħna. Ejja mulej ħalli iżżurna bil-paċi tiegħek, il-preżenza tiegħek fil-Knisja u fl-Ewkaristija timlilna bil-fer. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobż li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina il-ħobż tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li għedin namlulek għal-ġit li jinti n-nifsek tatina u għamel li l-qima li natuk bijom fuq l-art tħejjina għal-frott tal-fidwa li jinti tatina fis-sema bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, niżukkar l-mulej Alla tana. Sewwa u xira ta' sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna, li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li inti ħajjejt minn qabel. U fetħilna it-triq darba oħra bis-seb tal-kobor tiegħu. Niksbu fl-aħħar bid-dar il-premju
li jissa qegħdin nislu għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wetna. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għejda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art. Osanna fil-għoli ta' smawi. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawi. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mettijek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U radurek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna Giuseppa, Giulina, Edmond u Pauline Bulġeja li joġbok issejħilhom għal għandek minn di-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li moħħhom jinfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk narfu li Alla huwa missierna, ifisser li aħna nilqgħu il-miġġa tiegħu fostna, għaliex bil-preżenza tiegħu aħna nkunu kapaċi insaħħu l-fidi fih. Ejjew nitolbu allura kif għallimna Ġesu. Missierna li inti f'ismawe jitqaddes ismu, tiġi saltnatek, ikoll it-tritin kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda rizda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmina, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħalilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom.
għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tnaħħi d-nubiet ta' dinja ħajja din. Ħaruf Alla tnaħħi d-nubiet ta' dinja. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jnaħħi d-nubiet ta' dinja. ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Għax wasal dak li kien mistenni, li lilu ħabru l-profeti, ċobet le Marta Ġuda, jitwilet il-fettejn. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Għalix f'da sagrifiċju mqaddes, se jerġa' jiġi hawn fostna biex issa jibqa' magħna mistur taħt ħobb sumbid. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inkomplu nitolbu li il-mulej jiġi fostna. U għalhekk ngħidu għal tliet darbiet. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennek. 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 Nitolbu. Għamil mulej il-misteri li għalijon ġbarna f'din il-Knisja ikun ta' ġitalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ ta' sema u li fil-mixja tagħna
fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu fejn niġbru l-intenzjonijiet tagħna kollha u nippreżentawhom lilha biex il-mulej jagħtina l-grazzja li neħtieġu. U għalhekk fidi nitolbu ngħidu: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tloba lina metin-bin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.